Tmiem ta' sena jfisser ukoll rapport annwali tal-Fond Monetarju Internazzjonali u dak dwar Malta tkellem dwar saħħa eċċezzjonali. Fir-rapport annwali tagħhom l-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali sostnew li l-ekonomija Maltija kibret brata eċċezzjonali u ferm ogħla milli kienu qed jistennew. Fil-fatt fil-waqt li f'Jannar li għadda l-IMF kienet tbassar tkabbir ta' 3.5% l-2016, issa dan ġie rivedut il fuq għal 4%. Fl-analiżi tagħhom l-ekonomisti tal-IMF jgħidu li Malta's economic growth has been exponentially strong u jinnotaw li kien hawn robust employment growth and an improvement in public finances. Fi kliem ieħor tkellmu dwar tkabbir fl-impjiegi u finanzi iktar fis-sod. Skont l-IMF dan kien frott ta' politika tajba, sound policies biex nużaw id-diskors tal-esperti. Dan is-suċċess ekonomiku mistenni jkompli fis-snin li ġejjin tant li l-esperti tal-IMF qed jgħidu li se tibqa' baxxa ir-rata ta' qatt. Dwar il-finanzi pubbliċi, ir-rapport annwali tal-IMF jikkonferma tnaqqis fid-deficit u jbassar li d-deficit se jkun ta' 0.6% s-sena d-dieħla. Dan meta sa Jannar li għadda kienet ibassru li d-deficit ta' pajjiżna ser ikun 1% tal-ġid nazzjonali. Skont l-esperti tal-IMF dan se jwassal biex id-dejn jinżel sa taħt is-60% tal-prodott domestiku gross. Sa Jannar li għadda l-IMF kienet issostni li din il-mira ma tinstax tintlaħaq qabel 2019, fil-waqt li issa qed jgħid li din il-mira se tintlaħaq is-sena d-dieħla. L-ekonomisti tal-IMF faħru r-ristrutturar tal-Malta u r-riforma tal-pensjonijiet, isemmu wkoll il-bidliet fil-ġustizzja. Riforma oħra li ġiet milquha mill-IMF kienet it-twaqqif tal-Malta Development Bank, żvilupp meqjus li ser isaħħaħ l-ekonomija u jagħti spinta ġdida lill-SMEs, kif ukoll iwassal għal finanzjament ta' proġetti kbar ta' infrastruttura u żvilupp soċjali. Fl-istess ħin l-IMF ħeġġet lill-Gvern biex ikompli bir-riformi biex il-ġid jitqassam b'mod iktar ġust. Fis-stqarrija l-Gvern qal li l-istess bħal-IMF, il-Gvern huwa konvint li wara l-aċċelerazzjoni fit-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna, il-momentum għandu jinżamm. Il-Gvern jibqa' kommess li l-ġid jasal għand kulħadd, temmet tard l-istqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru.